Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Kemm joqogħdu fuq fom Marija dawn il-kelmiet li jagħtina l-Evanġelju ta' San Luqa, u l-ħsieb tagħna jmur fir-raħal ċkejken u ħelu ta' Għajn Karem fejn il-Madonna lisnet dawn il-kelmiet. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Għax illum qegħdin niċċelebraw u bir-raġun niċċelebraw b'mod solenni avveniment li l-fidi tagħna tpoġġih bħala sinjal ta' faraġġ u ta' tama. Il-fatt li Sitna Marija Ġesu ju tgħaddim il-proċess tal-mewt fit-tmiem tal-ħajja tagħha fuq din l-art bir-rieda ta' bina u bil-qawwa tal-mulej m'għaddietx mill-proċess tat-taħsir li minnu ngħaddu l-kol kemm aħna. Bir-raġun meta l-Apostlu missierna bis-silta li smajna fit-tieni qari jispjegalna li aħna l-koll niksbu l-ħajja fi Kristu, il-koll se ngħaddu mill-proċess tal-mewt u tal-qawmien mill-imwiet għaliex il-fidi tagħna tgħidilna nemmen fil-qawma mill-imwiet. Imma jgħidilna kulħadd skont kif imissu. L-Apostlu missierna kellu din l-intuizzjoni feliċi li f'dan il-proċess ta' qawmien mill-imwiet li huwa d-destin veru tagħna mhux il-glorja ta' din id-dinja, id-destin tagħna huwa l-proċess tal-qawmien li huwa r-risposta tal-ħnina ta' Alla għal proċess tal-mewt li huwa l-kundanna tagħna bħala kreaturi. Ma dan il-proċess tal-qawmien fih ħajdu tagħna l-bnedmin ġerarkija gradwatorja kulħadd jgħid kif imissu. Jibda l-ewwel frott li hu Kristu. U aħna niċċelebraw dan l-avveniment tal-irxoxt ta' Ġesu fl-Għid il-Kbir. Ġesu li bentalla mamul bniedem fil-ġuf tal-Verġni Marija. Iqum mill-imwiet. Immu li bentalla il-qawwa tad-divinità li tgħammar fih hija l-prinċipju attiv, il-kawża effiċjenti tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. Qam mill-mewt. Imbagħad fil-gradwatorja tal-fidi tagħna hemm Ommu Marija. Għax aħna x'qed niċċelebraw eżatt illum. Li Marija ta' Nażaret mietet, it-tradizzjoni arkeoloġika ta' Ġerusalemm tinsisti li l-Madonna mietet Ġerusalemm u l-qabar tagħha għażluh u għadu jinstab sal-lum f'riġlejn l-għolja taż-żebbuġ. Il-fidi tagħna tallimna li għalkemm indifnet bħalma nindifnu aħna li aħna kreaturi bnedmin
il-ġisem tagħha ma rax it-taħsir. Ġir xuxtat, mhux bħal Lażru, jew bħal tifla ta' Ġajru, jew bħat tifel tal-armla ta' Najm. Daw kunu bnedmin li l-mulej bil-qawwa tiegħu reġġaħħom lura lejn il-ħajja ta' din l-art. Lill-ommu Ġesu għaddija mill-istess proċess li għadda hu. Il-qabar tagħha vojt u għadu magħna sal-lum bħalma għadu magħna sal-lum il-qabar ta' Ġesu, is-Santu Sepulkru. Ġerusalem għandna żewġ oqbra eżies għalina, imma aħna esperti aħna l-insara fl-oqbra vojta. Għaliex dak li jinżera f'dawn iż-żewġ oqbra ta' Ġesu u ta' Marija biex jiġi sottopost għar-regola tat-taħsir sar il-post tal-qawmien. Id-differenza bejn l-irxoxt tal-iben u l-irxoxt tal-omm, l-irxoxt ta' Ġesu u l-irxoxt tal-Madonna, hija li l-Madonna m'għandha l-ebda qawwa divina fiha li biha jitqum mill-imwiet imma huwa bina il-mulej li ħares lill-ommu mit-taħsir u jirxuxta u jassumija fil-ġenna, għalhekk ngħidula assunta. U bir-raġun aħna l-Maltin insejħu din il-festa l-Għid tal-Assunta, l-Għid fisser festa kbira. Imma aħna fil-lingwaġġ tagħna nużaw għal dawn iż-żewġ avvenimenti, l-Għid il-kbir l-irxoxt ta' Ġesu u l-Għid tal-Assunta l-irxoxt ta' Marija. Tassew kif qalet hi, is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Imma għaliex kien hemm bżonn din il-ħaġa? Għaliex il-mulej Ġesu fl-imħabba tiegħu lejn ommu għażel li esprimi u juri l-qawwa, is-seta u l-ħnina tiegħu b'dan il-mod? Irridu nħarsu l-ewwel nett lejn it-tnissil tagħha. Il-fidi tagħna tallimna li t-tnissil ta' Marija huwa tnissil mingħajr l-ebda teba ta' dnub. U hawnhekk il-mulej ukoll intervjena fit-tnissil tagħha billi lill-ommu ħarisa mit-taħsir ta' dnub. Lilna ħelisna għax aħna mazzin fi dnub. Jeħlisna bil-qawwa qaddisa tal-mewt u l-qawmien tiegħu mill-imwiet, imma aħna li aħna midinbin għandna bżonn ninħelsu. Il-Madonna ġiet imħarsa. U hekk ukoll kien jixraq li tiġi mħarsa mit-taħsir tal-mewt. Illi hu dieħla fid-dinja bħala bniedma ġiet imħarsa mit-taħsir ta' dnub, hija ħierġa mid-dinja bħala bniedma ġiet imħarsa mit-taħsir tal-mewt. Aħna ninħelsu mit-taħsir ta' dnub bil-qawwa tal-Magħmudija, bil-qawwa tal-qrar li għall-Magħmudija fil-ħelsin mill-dnub li tiġi ripetuti kemm hemm bżonn għax Alla ma jagħmilx limitu għal ħnina tiegħu. U niġu wkoll meħlusa mill-proċess tal-mewt fil-misteru tal-qawmien għall-ħajja. Kulħadd skont kif imissu. Jibda l-ewwel frott li hu Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu f'jum il-miġġja tiegħu. L-Assunta hija xi ħaġa bejn dawn iż-żewġ mumenti. U għalhekk l-Għid tal-Assunta
huwa verament motiv għaliex aħna insejħula ħienja. L-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħienja. Għaliex? Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Il-liturġija tal-lum titkellem dwar mara sabiħa. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Apokalissi isemmi mara liebsa x-xemx bil-qamar taħt riġleha, kuruna ta' 12 kewkba fuq rasa. Elementi li nsibuhom fl-istatwa għażiża tal-Assunta. Mhijiex ix-xemx imma mlibsa ix-xemx. Imlibsa x-xemx għaliex huwa bina fl-imħabba tiegħu u Alla l-Missier fl-imħabba tiegħu, Alla l-Ispirtu Santu, Alla l-imbierek li libsu lil din il-mara id-dija li libsuha ix-xemx. Bina huwa x-xemx tal-ġustizzja, imma hija imlibsa bix-xemx. Il-qamar taħt riġleha. Il-qamar ukoll jirrifletti id-dawl tax-xemx. Mhuwiex is-sors tad-dawl, imma rifless tad-dawl tax-xemx. Dawn l-immaġni juruna li l-Madonna mhijiex Alla, imma hija Omm Alla. Iż-żbuħija tagħha hija rifless ta' żbuħija ta' bina. Bħalma l-libsa tagħha hija imlibsa bix-xemx u l-qamar jirrifletti d-dawl tax-xemx. Il-kuruna ta' 12 kewkba tfisser il-għena ta' Iżrael għal bintu li saret sultana. Hija wkoll it-tannieqa tal-Knisja, mibnija fuq 12 il-kolonna li huma l-Apostli, li ddawwar iġbija tal-Omm b'12 il-kewkba biex tgħidilha aħna nħobbuk, inqimuk, insejħulek tas-sew ħienja. Flemintek is-sultana imżejna b'deheb ta' Ofir. Il-liturġija tal-lum tfakkarna li s-sultan bena għażel l-amara tiegħu fostna u din hija Marija. Libbisha bix-xemx, poġġiha fuq il-qamar, żejjinha b'12 il-kewkba, imma hi il-kapolavur tal-imħabba, tal-ħniena u tal-grazzja tiegħu. U l-Bażileus u hi il-Bażilissa. Għaliex hi l-ewwel frott tas-saltna ta' Alla, tal-Bażilea. U aħna nifirħu llum din il-Bażilika Minuri ġdida f'Jamanta, niftakru l-kelma Bażilika ġejja minn dawn it-titli sbieħ tas-saltna, tal-Bażilejja, tas-Sultan il-Bażileus, tas-Sultana il-Bażilissa. Għaliex il-Bażilika hija t-tempju tas-Sultan, l-awla tas-Sultan. Imma s-saltna ta' Alla li tagħha Marija hija ċittadina ta' vera, hija saltna ta' servizz.
Il-Vanġelu li smajna llum joħodna fix-xena tal-Madonna li titteġġiedi wara l-Annunzjazzjoni li tmur iżżur lill-qariba tagħha li l-anġlu kien qalilha għandha 6 xhur tqala. Marret tħaffef fuq il-għoljiet belt tal-Udija. Daħlet għand Zakkarija u bħalma jagħmlu n-nisa selmet lil Elisabetta. Elisabetta kellha bżonn il-karità tal-Madonna. Għaliex li qed iġġorr fil-ġuf purissimu tagħha lis-Sultan ta' Slaten għandha iżjed minn istint qawwi. Għandha l-ispirtu tal-mulej li jimbutta għas-saltna tas-servizz u tal-qadi. Istess tirrifjuta kull saltna arroganti meta tajt niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla l-iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ Polonja batom il-barra b'xejn. Hemm seta, hemm mana li l-Madonna tirrifjutah. U hija seta u l-għana li jħarsu biss lejn il-poter ta' din id-dinja. Imma jitħaddan iċ-ċkunija, l-umiltà, il-ħniena u l-imħabba tas-saltna tal-qaddejja ta' Iżrael. Ħasib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. U hi meta tirreferi lilha nnifisha qatt ma tajt jien sultana, xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Din is-saltna li tippreżentana s-sultana tagħna, is-saltna tal-qadi u tas-servizz, mibnija fuq il-verità u l-ġustizzja, fuq il-paċi, l-imħabba ta' xulxin, fuq l-onestà u fuq l-integrità. Hija saltna li tieħu ħsieb il-proxmu, li tieħu ħsieb il-veru ġid ta' kull wieħed u waħda minna. Din hija wkoll vokazzjoni speċjali ta' din il-komunità irċeviet mingħand il-Papa Franġisku is-sejħa u r-responsabbiltà li tkun komunità marbuta b'mod speċjali mal-Papa u l-Ministeru tiegħu. Jiena nirringrazzjakom tat-turija ta' solidarjetà li urejtu meta konsagrajna l-altar ta' din il-Bażilika Minuri. U ħsibtu b'mod konkret fid-dar tal-kleru, fid-dar tal-Providenza, fis-servizzi tal-Caritas. Din hija s-saltna tagħna. Ma nistgħux inkunu nsara u ma naħsbux kontinwament f'min għandu bżonn. Aħna jrid ikollna ġuħ u għaġġ għall-ġustizzja għax aħna membri ta' din is-saltna, tas-saltna tal-mulej li taħajtu fuq is-salib u li ta' 40 jum tarbija ċkejkna f'dirajn ommu irċieva l-profezija sabiħa u fl-istess ħin ta' niket. Salvazzjoni, dawla l-ġnus, glorja ta' Iżrael, imma sinjal ukoll li meruħ. Dik bħalma jgħidu is-Santi Padri, dik li ratu imdendel fuq is-salib u li sejf nifdilha ruħha, dak il-mument ta' għajb u mistħija u umiljazzjoni kien jixraq li tikkontemplah fil-glorja bħala ommu il-għażiża. Aħna nitolbu lill-Madonna
biex issaltan fuqna għaddejja tal-mulej u tagħmel minna għaddejja umli tal-mulej. Ma ninsew qatt li bina fl-aħħar sigħat ta' ħajtu biex juri minnu ħasel riġlejn l-apostli. U għalilhom intom tafu min jien, mela jien li jien mulej u mgħallem siltilkom saqajkom hekk għandkom tagħmlu wieħed il-ieħor lil xulxin. Ejjew nitolbu biex aħna inmantnu lil xulxin bi kliem ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba. B'emil ta' fidi, b'emil ta' tama u b'emil ta' mħabba. Għaliex dan ikun il-veru sens tal-festa l-kbira tas-Sultana l-kbira. Viva Santa Maria! Tajnieh wieħed mill-xigamani li intmesaħ l-artar bih. Ħallejnieh imċappas biż-żejt ovvjament. Bħala tifkira għall-konsagrazzjoni tal-artar. Miġdiet nirringrazzjaw u nirringrazzjaw lil dawk kollha li taw semhom anke matul din iċ-ċelebrazzjoni. Ma nistax ma ngħidilkomx grazzi, allura se ngħidilkom grazzi ħafna, grazzi immens.